Wara ġimgħat jiddefendu il-frodi wara ħafna tkaxkir tas-saqajn, issa kellna U-turn oħra, azzjoni tard u nofs kedda meħuda biss għaliex il-poplu ngħaqad kontra l-frodi ta' Robert Abela u l-gvern tiegħu. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif fl-aħħar sigħat insista illi li jitlaq Clayton Bartolo mhux biżżejjed. Apparti li jridu jirritornaw is-70,000 euro kollha, Robert Abela għandu obbligu li jneħħi immedjatament lil Clint Camilleri li hu ħati ta' frodi u cover-up. Imiss li jirriżenja Clint Camilleri. Għaliex jekk Clayton Bartolo għamel ħażin ukoll jekk mhux iktar Clint Camilleri. Kienu li taħ il-ġob fantasma lil Amanda Muscat, imma lil Clint Camilleri Robert Abela jibqa' iħadnu miegħu. Għalhekk ninsistu li Clint Camilleri ukoll għandu jirriżenja minnu fih. Bernard Grech sostna wkoll li ġrajiet bħal tal-lum seħħew biss għax il-poplu ngħaqad kontra l-ħażin tal-gvern. Illum il-poplu Malti għamel rebħa oħra. Għamel rebħa oħra fuq min baqa' jistina rasu u baqa' jiddefendi l-indefensibbli. Prim Ministru illi mara xejn ħażin li Clayton Bartolo u Clint Camilleri ikkonfoffaw bejniethom biex ħolqu ġob fantasma ta' 70,000 lil ħabiba imbagħad mara ta' Clayton Bartolo. U għalhekk ħeġġeġ biex in-nies ikomplu jingħaqdu bħala poplu wieħed flimkien ħalli jaraw li jkun hemm gvern ġdid illi jwaqqaf dan is-serq u frodi.